Tħobb jew ma tħobbx il-festi, ma tistax ma tħares darbtejn lejn l-armar mill-isbaħ għall-festa ta' Marija Assunta hekk kif tirfess fit-toroq tal-Mosta. Din is-sena jwada speċjali għall-Għaqda Armar Marija Assunta tal-Mosta li qed tiċċelebra l-25 sena minn mindu twaqfet b'xogħol ma jaqta' xejn matul is-snin. Net News kellem mal-assistent segretarju tal-Għaqda Anselm Briffa ispjega aħjar ix-xogħol li sar f'dawn is-snin. Mossa bħala parroċċa qed niċċelebraw anniversarju ieħor ta' 150 sena mill-konsagrazzjoni tal-Knisja. Allura għalkemm dis-sena il-festa ma stajniex niċċelebrawha kif xtaqna, xorta waħda provajna inferħu anke il-komunità tagħna. Ma jistax jonqos li fl-aħħar ġimgħat u xhur reġgħu kienu impenjati mhux ftit biex jarmaw it-toroq ta' madwar ir-rotunda. Fil-fatt, numru ta' volontira kienu madwar it-toroq u fil-Knisja għall-aħħar preparamenti qabel il-15 ta' Awwissu. Tista' tgħid mill-għada tal-festa nibdew inżarmaw u nibdew mal-ewwel anke naraw x'sara manutenzjoni u anke nibdew naħdmu fuq proġetti ġodda. Dis-sena li kien hemm nieqes u anke ħassejni ħafna innuqqas ta' attivitajiet soċjali għal żewġ raġunijiet. L-ewwel qed iżomm anke kuntatt mal-komunità, it-tieni net kienu sors ta' introjtu anke bħala grupp. U ma jistax jonqos li għal sena oħra sar sunet iddedikat lil Santa Marija. Tradizzjoni li tmur lura sekli sħaħ bl-Għaqda għandha wieħed mill-eqdem sunetti li jmur lura għall-1931. Membru tal-Għaqda Kit Kassar tkellem magħna dwar il-ħidma li ssir biex fl-aħħar mill-aħħar kull sena ikun hemm sunet ġdid. Dan is-sunet huwa forma ta' poeżija talba lill-Assunta fjum il-festa tagħha. Tradizzjoni li ħanippruvaw nżommu ħajja kemm jista' jkun b'lejaltà assoluta anke il-karta li qed nużaw hija karta rqiqa kif kienu jintużaw ukoll fis-snin passati. Kawża tal-pandemija għal sena oħra, il-festa ta' Marija Assunta se tkun iċċelebrata b'mod iktar ridotta. Madankollu, fil-qrendi li mqabba l-Gudja ħalaxa ħattart il-Mosta u Rabat Għawdex kif ukoll qrib il-Knisja l-qadima ta' Birkirkara, il-Knisja ta' Santa Marija f'Ħaltarxien u l-Knisja ta' Samra fil-Ħamrun xorta ramaw it-toroq b'dedikazzjoni għal patruna tant tal-qalbhom. U ħadd wara l-15 ta' Awwissu ikunu miss il-festi ta' Santa Marija f'Ħaddingri, l-Imġar u Żebbuġ Għawdex apparti ta' kappelli li wkoll jiċċelebraw il-festa tal-Assunta.